Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Intom hawn kontu. Rajtuni nisfen. Mhix mistħija. Skużawni. Qed nħossni mistħi. Aġratilkom. Tkun qed tkantaw jew tisflu hekk fil-kamra u bad jidħol xi ħadd tiffriżaw jew meta l-allima tgħidlek ejja quddiem il-klassi waqra l-poeżija. F'dak il-mument tħoss li leħnek sparixxa, tħossajk jirtodu u wiċċek isir aħmar nar. Kemm nistħuhux din tal-biża' in-nies kollha jħarsu lejk. Imma tafu xiex? Kulħadd għandu leħen sabiħ u kulħadd għandu xi ħaġa speċjali xjuru li titla' fuq il-palk u turi t-talent tiegħek dak qatt ta' kuraġġ kbir. U meta nkunu ma' sħabna jew mal-familja, hija normali li nġibu ruħna kif vera nħossuna, mhux għalfejn naħbu minn aħna vera. Ħaddan int minn int u apprezza li inti kif inti. Illum hija ġurnata speċjali. Il-ħbib tagħna qed jagħmlu talent show. Nunu għadu kif spiċċa. Kien qed juri t-talent tiegħu bil-flawt. Kemm qed iċabċbulu sħabu, bravu Nunu! Issa jmiss lil Kika tibda mixja fuq il-palk. Libsa dublett tat-tutu, roża u sabiħ. Kika trid tisfen, imma x'ġara? Kika tasal f'nofs il-palk tibda tħares il-qudiem u tara l-għajnejn kollha ta' sħaba jħarsu leha. Tetu qed iħares, Ġiġi qed iħares. Kika tħossha żgħira ħafna u friżat. Tipprova tolli sieqa biex tisfen, imma ma tistax. Xtirtot. F'daqqa waħda min wara l-kwinti joħroġ Nunu għax induna li Kika qed tibża. Nunu ma jitħakx biha, imma minflok jiftaħħal u jgħidilha kuraġġ, inti brava. Kika tara lil Nunu, tieħu nifs twil ħafna, tagħlaq għajnejha u tiftakar fiż-żifna. Tagħmel l-ewwel pass, imbagħad iddur dawra, tinsa li n-nies qed iħarsu u tibda tieħu pjaċir. Meta tispiċċa l-mużika, Kika tieqaf f'poża sabiħa. Tetu u Ġiġi iċabċbu b'saħħa u jgħidu brava Kika! Kika titbissem tbissima kbira. Għamlita rebħet il-mistħija. Meta nistħu, rridu nagħmlu l-kuraġġ. Nieħdu nifs twil u nerbu l-biża'. Kuraġġ! Xita u sajjetti la tibża xejn, dlam fil-għaxija la tibża minn xejn. Għax jiġri x'jiġri dejjem hawn jien, xejn ma jbeżżana jekk flimkien. Hemm brimba kbira la tibża xejn, u irdina sewda la tibża minn xejn. Għax jiġri x'jiġri dejjem hawn jien, xejn ma jbeżżana jekk flimkien. Tħossok ftit waħdek la tibża xejn, trid kumpanija la tibża minn xejn. Għax jiġri x'jiġri dejjem hawn jien, xejn ma jbeżżana jekk flimkien.
kultant ikollna bżonn xi ħaġa biex tfakkarna li aħna kuraġġużi. Bħal meta jkollna ngħidu poeżija quddiem il-klassi. Għalhekk illum se nagħmlu poster tal-kuraġġ. Dan inwaħluh fil-kamra u nħarsu lejh meta nħossuna nistħu. X'inhu l-annimal l-aktar kuraġġuż? Ekku l-iljun għandu leħen kbir, roar. Ejja npiġġu wiċċ tal-ljun f'nofs il-karta. ċirku għal-wiċċ. U ħafna xar madwaru bħax-xemx. Pinġulu ħalq jitbissem għax l-iljun tagħna jaf li hu bravu. Taħt l-iljun irridu niktbu il-kliem maġiku. Jekk ma tafux tiktbu, staqsu lil xi ħadd kbir. Niktbu jien kuraġġuż. U hekk taktbuha b'kuluri differenti. U madwar l-iljun imlew il-karta bl-istilel. Għax meta intom titilgħu fuq il-palk, intom stilel. Darb'oħra li forsi tħossukom mistħijin, ħarsu lejn l-iljun fil-poster. Għamlu bħalu. Ħudu nifs, iftħu ħalqkom u roar! Uru lid-dinja kemm intom bravi. Li nħossuna mistħin hija normali ħafna, speċjalment meta nkunu quddiem nies ġodda. Imma nżommu din f'moħħna tfal li meta nagħmlu xi ħaġa ġdida, hemm ċans li nsibu talent ġdid. U minn dan it-talent ġdid nistgħu nsibu nies oħra bl-istess talent u nagħmlu ħbieb ġodda. Fil-ħajja hemm bżonn li nippruvaw affarijiet ġodda biex naraw x'joġobna u x'ma joġobniex. Narakom għall-avventura li jmiss. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim.